Il-Parlament approva liġi li se tirregola u tirrikonoxxi relazzjoni ta' koppji li jgħixu flimkien iżda jażlu illi ma jiżżewġux u ma jidħlux f'unjoni ċivili. Il-Ministru Elena Dalli spjegat kif il-liġi miktuba bl-aktar mod miftuħ u flessibbli possibbli u għalhekk toffri l-possibilità ta' 3 forom differenti ta' koabitazzjoni. L-ewwel forma hi l-koabitazzjoni de facto għal koppji li ilhom jikkoabitaw għal tal-inqas sentejn, iżda ma jridu l-ebda irbit legali. Fil-fatt, din issir bla ebda dikjarazzjoni uffiċjali. Din it-tip ta' koabitazzjoni la toħloq drittijiet u obbligi legali tal-koabitanti lejn xulxin u lanqas toħloq rikonoxximent legali ta' relazzjoni bejn il-koppja. Madankollu, dawn il-koppji jingħataw setta drittijiet bażiċi fosthom brabta ma' kiri ta' residenzi, deċiżjonijiet mediċi u xhieda fil-qorti. It-tieni forma dik permezz ta' kuntratt fejn quddiem notar ikun infassal kuntratt li jirregola ir-relazzjoni tal-koppja b'mod formali, iffirmat mill-koppja u rreġistrat fir-Reġistru Pubbliku. Kien spjegati li f'dan il-każ il-liġi tirrikjedi biss li l-kuntratt jistabbilixxi li ma ir-residenza primarja tagħhom u kif għandhom jinqasmu l-assi u djun tagħhom f'każ ta' firda u kif ukoll il-manteniment u kwistjonijiet relatati mal-ulied. Il-koppji reġistrati bil-kuntratti gawdu drittijiet simili ħafna tal-miżżewġin u dawk li jidħlu f'unjoni ċivili, fosthom drittijiet ta' suċċessjoni u drittijiet ta' benefiċċji soċjali. F'dan il-każ il-liġi bħalma tagħmel fil-każ ta' żwieġ ma tippermettix li jitfassal kuntratt tal-koabitazzjoni bejn ġenituri u ulied kemm jekk l-ulied ikunu bioloġiċi, adottati jew tas-sieħeb, bejn l-aħwa jew ma' persuna taħt l-età jew ma' persuna li ma tistax tagħti l-kunsens tagħha. It-tielet forma ta' koabitazzjoni li se tkun offruta biss għall-ewwel 5 snin dik dikjarata u tapplika għal persuni li din jikkoabitaw iżda l-parti l-oħra ma tixtieqx li tidħol f'relazzjoni formali. F'din is-sitwazzjoni fejn il-parti hi potenzjalment vulnerabbli, il-liġi tagħti lil dan il-koabitant id-dritt sabiex jirregola lilu nnifsu permezz ta' sempliċi ittra reġistrata. Jekk il-parti l-oħra ma tirreġistra l-ebda oġġezzjoni, il-partijiet ikollhom id-drittijiet u d-dmirijiet bażiċi kollha li l-liġi tagħti lill-koabitanti bejniethom. Il-liġi tfasslet wara konsultazzjoni wiesa' kemm mal-pubbliku u kif ukoll ma' persuni tekniċi fil-qasam bħal notara u r-Reġistru Pubbliku. Il-Ministru Elena Dalli fissret kif il-proposta taħseb firxa wiesa' ta' possibiltajiet tal-koppji li jikkoabitaw fil-waqt li tipproteġi wkoll il-partijiet vulnerabbli. Aħna għamilna proċess ħieħ ta' konsultazzjoni ġew ikollmuna nies illi qegħdin b'dawn ir-relazzjonijiet u kellna sitwazzjonijiet fejn wara koppji li kienu ilhom snin twal jgħixu flimkien u għandhom it-tfal, illum it-tfal huma kbar, jiġri xi ħaġa bejn dik il-koppja u ma jibqgħux flimkien, però waħda mill-partijiet wara li tkun ta' tħajjita għal dik il-familja tispiċċa b'xejn. Dalli saħqet li din il-liġi ilha mwiegħda xiren ta' snin, saħansitra insibu referenza għaliha fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista tal-1998.